konferma ta' tħassib li għandu bħalissa l-poplu Malti u Awċi meta qed iħoss li l-ħajja qed tola min jum għal ieħor. Dan kif issa anke l-Bank Ċentrali ta' Malta ikkonferma li l-ħajja qed tkompli tola. Fil-fatt fis-sqarrija dwar l-aġġornament ekonomiku tal-pajjiż, il-Bank Ċentrali kkonferma li f'Ġunju l-indiċi tal-għoli tal-ħajja ġie kalkulat li żdied għal 2%. Din il-konferma hija aktar ta' tħassib meta wieħed iqis li l-kalkolu sar f'Ġunju li għadda, jiġifieri sew qabel ma l-Gvern ħabbar żidiet fil-prezzijiet tal-fuels, tal-ħobs u anke ta' prodotti oħrajn li jinxraw ta' kuljum fosthom anke l-pastizzi. Fil-fatt fl-aħħar ta' Lulju, il-Gvern ħabbar li mill-ewwel ta' Awwissu il-prezzijiet tal-fuels kienu se jiżdiedu b'5 ċenteżmi. Din iż-żieda ma kienx mistennija meta l-Gvern kien qal li dawn il-prezzijiet se jinżammu stabbli. Barra minn hekk fl-istess jiem l-Organizzazzjoni Dinjija tal-Produtturi taż-Żejt, l-OPEC u l-Istati Uniti kienu ħabbru li mhux se jkun hemm żidiet fil-prezzijiet tal-fuels għal din is-sena u għas-sena d-dieħla. Din iż-żieda tkompli ma' żidiet oħrajn fil-prezzijiet li juru kemm il-Gvern mhux iżomma l-wedid li jagħmel fost l-oħrajn li jkun Gvern li jisma' il-karbiet tan-nies. L-istess mod kif il-Gvern għadu ma għamel xejn għal karba ta' ħafna dwar l-għoli fil-prezzijiet tal-kiri. Sa dan it-tant fil-ġimgħat li għaddew, il-poplu ħaqqa ta' oħra meta sar magħruf li l-prezz tal-ħobża Maltija se jiżdied drastikament. Fil-fatt, sa mill-aħħar ġimgħat, prodott bażiku bħal ħobża Maltija issa ġie jiswa aktar minn euro. Dan minn barra tħassib ukoll tal-furnara minħabba l-peżijiet ġodda li kellhom jibdew iġorru minħabba żidiet fil-prezz ta' tqiq. U fil-jiem li għaddew sar magħruf ukoll li anke l-pastizzi ntlaqtu minn żieda fil-prezzijiet. Dan kif mingħajr ħafna daq ta' trombi wieħed seta' jinnota żieda drastika ta' 10 ċenteżmi fuq kull pastizz. Din fissret żieda ta' madwar 30% fil-prezz. Għalkemm kien hemm min ikkummenta li din iż-żieda seta' kienet għal raġunijiet ta' saħħa u biex wieħed jevita milli jiekol ikel li mhux san, ħafna kommentaw fuq il-fatt li din hi ikla bażika ta' eluf ta' persuni u magħrufa wkoll fost ħafna turisti li jżuru pajjiżna. Iċ-ċifri pubblikati mill-Bank Ċentrali ta' Malta huma konferma ta' ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li kienu wrew kif Mejju li għadda l-indiċi għall-għoli tal-ħajja kien ikkalkulat li kien 1.7%. Dan kollu qed ikompli jżid mal-problemi ta' eluf ta' Maltin u Awċin li qed isibu diffikultà biex ilaħqu mal-ispejjeż li qed jiżdiedu ta' kuljum. U dan kien ikkonfermat fl-isqarrija tal-Bank Ċentrali ta' Malta stess meta kien innutat tnaqqis fid-depożiti ta' residenti Maltin u Awċin fil-banek lokali.